Huwa privileġġ li ngħinu naħdmu mal-aktar vulnerabbli. Dan qaluh bosta mill-ħaddiema u volontiera fih dan l-Aġenzija Appoġġ u l-Aġenzija Setqa meta s-Sibt filgħaxija ġie kommemorat l-20 anniversarju mit-twaqqif ta' dawn iż-żewġ aġenziji li l-koll huma taħt il-ħarsien tal-Fondazzjoni tas-Servizzi Soċjali. Dawn l-20 sena kienu suċċess kemm għal din il-fondazzjoni u anke għaż-żewġ aġenziji. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali dwar min jirrikorri għall-għajnuna. Nies minn kwalunkwe strata tas-soċjetà, il-problemi ħadd m'għandu monopolju tagħhom u meta naraw anke nagħmlu il-mapping ta' fejn qed ikollna l-iktar domanda għas-servizzi tagħna huwa madwar Malta kollha. Ruċi Berras mill-Appoġġ irrakkontat l-esperjenza tagħha fih dan din l-aġenzija. Għax li kieku żgur għax-xogħol li fih bħal professjonijiet oħra fejn inti qed tiltaqa' ma' problemi tan-nies jieħu ħafna minnek, ġifieri ħafna mill-emozzjoni tiegħek u inti tkun il-ħin kollu man-nies. Għal min jiddedika ħinu, is-sodisfazzjon u l-privileġġ li jgħin lil dawk l-aktar vulnerabbli huma wisq akbar mis-sodisfazzjon tal-flus. Trid ikun kważi sejħa, mhux hekk, jiġifieri ħafna drabi il-tip ta' xogħol li aħna jkollna jipprovdi ċertu sfidi li jekk ma jkunx hemm ċertu amur propju, ċertu imħabba lejn ix-xogħol ħafna drabi il-flus ikunu kif għadt inti sekondarji. Attenda l-attività l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li sostna l-impenn tal-Gvern sabiex dawn iż-żewġ aġenziji flimkien mal-Fondazzjoni ikomplu jkunu ta' kontribut kbir fis-soċjetà Maltija. L-Aġenzija Appoġġ u fl-Aġenzija Setqa kif ukoll anke fil-Fondazzjoni nnifisha. Fejn ħankunu qegħdin entità legali illi s'issa m'għandix u illi eventwalment ikun hemm il-bidla neċessarja biex tirrispettja ħafna iż-żminijiet tal-lum u l-bżonnijiet tal-lum il-ġurnata.